Illum ninsew ħidmitna ħanfaru lil-mulej tal-ġid li jagħmel magħna fejn ma jonqosna xejn. Ninsew id-dmulajja nitbismu għalli ġej, ninaqdu ħaġa waħda illum jum il-mulej. Illum jum Alla tagħna lilu nagħtu kull ġid ħalluf u mewsetana. Kristu ħareġ Rebbi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. U miegħek ukoll. Mal-għodwa tajba fis-sliem ta' Kristu l ħareġ rebbieħ kif għadna kemm kantajna minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inselmu lilek li hija tissegwina mill-qrib jew mill-bogħod, mid-dar jew mill-isptar, mingħajr twelidna jew lil minn xtutna. Ejjew issa li tħallna f'dan is-santwarju nidħlu fina nfusna fis-santwarju ta' qalbna u nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom uħuti jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emin billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob illi maqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom uħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Flimkien, glorja l-Alla. Lodi ta' smewit u paċi fl-art il-bnedmin tal-ida tajba. Infaħru, inberku, naduraw, natuġġir. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tħares il-min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa u xejn ma u taġid. Kattar fuqna l-ħnina tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina, ħalli ninqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien f'Gibon il-mulej der lil Salamun fil-ħolm bil-lejl. Itlobni x'natik qallu Alla. U wieġbu Salamun, mulej Alla tiegħi lili għaddej tiegħek, għadek kemm qed nisultan flok David missieri. Iżda jien għadni daqsxejn ta' żagħżugħ, bla naf fejn għandi ngħaddi. Il-qaddej tiegħek sapruħu f'nofs dan il-poplu li jien tażilt. Poplu hekk kotran li ħadd ma jista' jgħoddu jew qisu. Għati għalhekk lil qaddej tiegħek moħħ ħafif biex jifhem, biex jista' jmexxi l-poplu tiegħek u jaraf it-tajjeb mill-ħażin, għax inkella min jasal biex imexxih dan il-poplu tiegħek ta' kotra kbira.
Il-mulej ħagost li Salamun talab dil-ħaġa. Għalhekk qallu Alla, la darba tlab din il-ħaġa u ma tlabtnix omor twil jew għana jew il-ħajja tal-edowa tiegħek, iva, talli tlabt li taraf tifhem kif għandek tmexxi. Hawn jien se nagħmel kif qed int. Qed nagħtik moħħ għaref u għaqli. Hekk li ħadd qablek ma kien hawn bħalek u anqas warajk ma jkun hawn. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Mulej, dan u semi li nħares il-kelma tiegħek. Aħjar għalija l-liġi ta' fommok mill-eluf ta' flejjes ta' deb u l-fidda. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Tkun it-tjieba tiegħek il-faraġġ tiegħi skont il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek. Tiġi fuq it-jubitek biex ikolli l-ħajja għax il-liġi tiegħek il-għaxqa tiegħi. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Għalhekk inħobb il-kmandamenti tiegħek aktar mid-deb l-aktar fin. Għalhekk jien nimxi dritt fuq il-praċetti tiegħek u nobgħod kull triq għarrieqa. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Tal-għaġeb huma l-preċetti tiegħek, għalhekk tħarishom qalbi. It-tifsir ta' kemmtek jagħti d-dawl, ifhem lil min ma jafx. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Paolo Apostolu Rumani. Puti. Aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma msejħin skont il-provvidenza tiegħu, f'kollox jaħdem id fit tal-ġid tagħhom. Għax lil dawk li hu għarrafhom mill-bidu, ippredestinawhom ukoll biex jieħdu s-sura fuq ġbija ta' ibnu, ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna ħwa. Lil dawk li predestinhom sejħilhom il-koll, lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll, lil dawk imbagħad li ġustifikhom iglorifikhom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja, Alleluja. alleluja, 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 alleluja. Infaħret missier sit is-sema u l-art, għax dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejkni. Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja. Il-mulej ma'kom. jafu kol. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil teżor moħbi falqa li wieħed raġel isibu u jaħbih. Kollu ferħan imur ibih kull ma għandu sa ma jakkwista u jixtri dik l-għalqa. Tixbaħ ukoll is-saltna ta' smewiet il-wieħed negozjant ifittex ġawar fin. Meta sab ġawra tiswa ħafna, mar bieħ kull ma kellu u xtara lila. Il-kelma tal-mulej Tifħir lilek Kristu. bil-qari tal-Evanġelju nindafu minnu bietna. X'inhu importanti fil-ħajja tiegħek? Hekk tirrifletti ftit
X'jimbuttani biex immur il-Knisja u nitqarben? X'jimbuttani biex ngħix ta' saċerdot jew ta' nisrani? X'inhuma l-motivazzjonijiet tiegħi x'qed jimbuttani? U hawnhekk se nitlaq mit-tieni qari tal-lum. San Pawl qed jitlob lin-nies li jgħixu f'Ruma, qed jiktbilhom. Qegħdin il-kapitlu 8 ta' din l-ittra importanti. U lin-nies li ġejjin anke minn kultura li hija pagana jgħidilhom. Alla u dan aħna nafuh jiena ċert minnu ma dawk li jħobbuh, dawk in-nies li jħobbuh, Alla tagħna x'jagħmel? Jaħdem 8 feet magħhom għal ġid. Għax dawk huma imsejħin skont il-providenza tiegħu. Ħanitilqu minn dawn il-kelmiet għaliex ħajjitna imamula għażliet. Għażilt li niġi l-Knisja, għażilt li nagħmmet it-tfal, għażilt li nisraq, għażilt li ma noqtolx, għażliet. U hawnhekk qed jgħidilna li Alla tagħna kapaċi jara l-qalb u fejn jara l-isforz ta' dawk in-nies li jixtiequ jħobbuh itjom daqqatit. Alla tagħna ma jabbandunaniex mill-ftit li ntuh u jatina ħafna. U l-Vanġelu tal-lum li huwa l-aħħar ftit parabboli, smajna tas-sikrana u tal-qam, taż-żerrija u tal-bidwi, il-kapitlu 13 ta' San Mattew jatina 7. Illum tagħna l-aħħar parabboli, partikolarment is-saltna talla ġawra. Is-saltna ta' smewiet tixbaħ teżor. Għaliex? Għax min għandu lill-Alla t-teżor ta' ħajtu, list li jett kollox bħala knis, iwarrab kollox bħal dak ir-raġel u bil-ferħ jażel lill-Alla. Għaliex? Jien nażlek mulej. Għax inti meta jien ma stajtx inħobbok, inta ħabbejtni. Teżor inta għalija. Sirt bniedem bħalna biex jien ma nintilifx. Inti l-ġawra tiegħi, il-ġawra ta' ħajti. Kien itlef lilek, inkun tlift kollox u kien sejb lilek, insib kollox. U hawnhekk tiġi il-motivazzjoni tal-ħajja tagħna. Xi kultant meta taraw il-gwaj bħalma ġara pit il-bieraħ u dil-ġimgħa u l-ġimgħa ta' qabel u bħalma jiġri dal-għodu u ħajjiġri l-lejla. Dak li jiġri madwarek, imiktar u iktar dak li jiġri ġewwa fik, għax il-ġawra qiegħda ġo fik u t-teżor f'qalbek, inti tibda tgħid, imma jien għalfejn qed ngħix. Xi skop fija ħajti? Issa li bdejt nikber daqskemm għandi, llum mhux se ngħix. U l-bniedem intelligenti jibda jgħid, u issa x'baqa'? X'se jibqa'? Attenti għaliex bejn dak kollu li toffri d-dinja u dan li qed jgħid Alla, jew konsolazzjoni jew bħal ħafna nies jiddispjaċini ngħid disperazzjoni għal ġolħajt. Kien hemm raġel intelligenti. Missieru kien providenzjali. Kien jismu David, it-tifel kien jismu Salamun. David kien il-figura ta' Kristu, tant li hu wkoll twieled f'Betlem u twieled 1000 sena qabel it-twelid ta' Ġesu. Għad jieħu t-tron ta' David missieru. Hekk jgħidilha l-anġlu lill-Madonna u jsaltan fuq dar Ġakob u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u aħna qed nixxenqu għal dis-saltna, qed nixxenqu għalija. Eżistijej, hekk irriflettu ftit.
jiġi xi ħadd dalodu x'jgħidlek. X'tixtieq? Kemm il-villa tixtieq? Kemm proprjetà tixtieq? Kemm raba tixtieq? Ara, kemm il-kont il-bank tixtieq? Kollha hemmhekk immorru? U lest nibdlu l-Alla mal-flus? U lest nagħmlu l-ħsara għal-flus? U lest nafġu l-oħrajn għal-but? Għax il-but isir Alla tagħna u l-passjonijiet tagħna jsiru l-allat tagħna idoli u pagani. Toqgħodu xtejduli u dduru mal-lewża, aħna hekk nagħmlu għar minn Ġuda. Aħna tradituri ta' Alla. Aħna tradituri u nbiegħu l-liġi tal-Alla. Aħna tradituri qed ngħid għalija tal-Vanġelu. U x'jgħidlu l-Salamun? Kellu ħolma, Gibon kien, u jgħidlu xi trid titlobni. U Salamun talab. U qallu tini l-erf, ħanaraf niddeċiedi, ħanaraf x'jibqa', ħanaraf kif immexxi. U Alla ħa pjaċir li għażel xi ħaġa li ma tmutx. Għax il-libsa tal-kefen bla bwiet. U ġo dik il-kaxxa l-ħadd wara ħadd tasal ta' kulħadd. U m'hemmx għax inti hemm u inti hemm. U inti għandek litri wara ismek jew qabel ismek. Kulħadd l-istess quddiem Alla. Għax Alla mħallef ġust. U x'jgħid? Jgħidlu inti ma tlabtniex il-qerda tal-edewwa tiegħek? Inti ma tlabtniex il-flus u l-għana u l-ġid tad-dinja? Inti ma tlabtniex affarijiet għalik innifsek imma tini l-erf u d-den u bħalek ma jkunx hawn Salamun laqad kien hawn waqqas ikun hawn għax tlabt ħaġa għaqlija. Ħanispiċċa. Kemm qed ngħixu fi bluwa. Mbagħad tinqala xi ħaġa nagħmlu jumejn impaċċu fuqha u kulħadd jifhem, kulħadd sar jifhem iktar mill-Papa. Anki fuq l-affarijiet ta' Alla, sirna nifmu iktar mill-Papa. Toqgħodu xtejduli, kulħadd sar mess is-sema bideħ u ma jimpurtax għax ikisser il-ħadd ieħor. U allura ir-riflessjoni tagħna tkun kbira. Jien għaqli x'qed nagħżel f'ħajti? X'qed intuhom il-luliedna u x'qed jaraq ġa droga, jereq. Jereq tmur ċerti postijiet, iwa qed nagħmlu parti tal-Magħmudija. Maħniex kapaċi nifirħu. U nies biċ-ċof, u nies bit-titli, u nies li għandhom ħafna fil-bagalja. Imma ġol qalb x'baqa' għandna. Ħbib tiegħi x'baqa'. Il-ġawra u t-teżor, tafu l-min irridu nimitaw. Dik kienet il-ġawra, dik li aħna nħobbu. Dik it-teżor li Alla ħares lejja. U għażilha, kif jażel lilna Alla. Fil-Madonna l-om ħelwa tagħna naraw dik il-ġawra li tatna l-Kristu. It-teżor li ġar lill-Alla, lill-bies tad-divin. Il-libsa tal-ħallieq, Dini l-om tagħna Marija li aħna tant inħobbu. Ejjew inkomplu dil-qudiesa. Mhux ħin noħorġu minn hemm barra ninsew. U liedna għandhom bżonn jaraw lili, konvint li Alla jħobbni. Konvint li Alla jħobbni anke waqt li qed inġorr is-salib tiegħi, il-mart tiegħi, il-qtih il-qalb tiegħi iva. Għax jekk jinġawra għalih bħalma kienet Marija li leħelisni mix-xitan. Garantit infern ma jista' jagħmilli xejn. Li leħelisni mid-dnub, garantit għax xerred demmu għalija fuq is-salib. Li saħansitra ħalisna mill-mewt kif jurina l-kwadru mpitter tal-Assunta, tal-Verġni Mbirka li taħt riġlejja għandha l-qabar vojt kważi qed jgħidilna 3 Ave Marijiet, ibni rebaħ wara 3 ijiem irxoxta. Jien ukoll ma bqajtx fil-qabar, ejdu 3 Ave Marijiet għax 3 ijiem u int li berf u baqal il-kontra tal-bluwa għax qed nerqu fil-bluwa
L-erfu laqa li jagħti Alla jinnażel lil min fejn jiġi l-post ta' Alla, x'jibqa' wara dil-ħajja, għal mi qed ngħix, għal fejn għandi ngħix. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollu ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollu. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li huma jqumu mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem fomm il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu l-Ispirtu Santu fuqna li aħna tant ixxurtjati imma li d-dinja qed bellaħna fil-bluwa u tifxilna u taljenana. Hekk nitolbu l-ewwel nett tal-Papa Ljun, l-Isqoftana Anton, għal dawk li qed jippritkaw tihom il-kuraġġ biex joħorġu l-bniedem mill-bluwa għall-laqal. Nitolbu, ismana. Għaw ħafna Mart, il-mart tal-vjolenza, il-mart ta' skiken, il-mart tal-armi, il-mart tal-baby gang, il-mart tal-hate speech. Għaw gwerer hemm barra u nistgħu nimxu l-barra minn Nazzjonijiet Uniti biex nagħtu risposta l min għandu joħod, imma għaw ħafna gwerer bejnietna. Taħt is-saqaf ta' darna, madwarna għaw mibeda, għaw vendetta, u xi kultant magħmula minni li jinnisrani. Nitolbu, ismana. Illum il-ġenituri ta' Omna Marija, Sant'Anna u San Ġwakkin, l-insertat il-ħadd 26 ta' Lulju. Nitolbu għandna n-niet ħalli jgħaddu lill-uliedna u li tuliedna tant valuri eżies li aħna rċevejna kif Sant'Anna u San Ġwakkin għaddew lill-bambina. Nitolbu, ismana. Bħallum 64 sena, miet saċerdot qaddis. Daħal fid-dar tal-missier San George Preka li kien jgħid kemm hawn injoranza reliġjuża. Illum bil-kontra, illum kulħadd jaf. Illum jitkellem l-Arċisqof jew l-Isqof jew jitkellem il-Papa. Kulħadd tikbar mill-Papa. Ma nitalmux il-fidi nisranija u ngħidu l-ereżijiet. Attenti jeżisti għax il-ħsara li qed issir irreversibli. Irreversibli. Nitolbu l-Madonna ta' Pinu illum u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Nitlob għalina bitibbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sibijiet nandawru lejn l-altar u naraw is-sagrifiċċju tas-salib. Dal-mument offru talina l-kol biex fuqek tieħu t-tol ta' kuljum. Mulej fidejk jinnati ħajti lilek, mulej fidejk ma dal-ħobsu l-imbit, mulej fidejk hawn
tijaj, fuq dan l-artan, hawn jien mulej, hawn jien. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqaddsa kollha. Ilqamu lej l-offerti mill-ġid li inti stess tajtna bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa għal ħajja li ġejja. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. U nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Iż-żuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem u kullimkien inroddulek ħaj. Fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt tad-dinja, battilna libnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li inti ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li aħna konna tlifna bid-diżubbidjenza bis-supervja tagħna. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem, id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ, reġa' radd il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabru. Mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, intoġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna, nieħdu sem il-ġisem id-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Anton, l-Arċisqof Charles, Joseph li qed jgħinu. Ftakar fil-mejtin kollha. Nitolbu għal dawk li għal-jom qed nofru is-sagrifiċċju tal-quddiesa. Samantha Susi kull familja Kassar, Julian u Rose Portelli, Eucharist Teuma, Salvu Gatt. Ftakar fl-eżistana mejtin. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqaddsom Malla Marija,
ma' San Giuseppe, Sant'Anna u San Gioacchino, il-ġenituri tal-Madonna. San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tlift qudies għal xejn b'xejn, qas il-ħadd m'għad nimmu, u id-dara qasbaqanna ċans nitolbu fl-aħħar mill-aħħar. X'se taqla? Min tsaddaħħal xejn ġolbut, forsi taqla fwiedek jgħidu. Qed nitilfu t-teżor ta' Ġesu Ewkaristija. Namlu l-qalb u intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Obsta ta' kuljum għatina, għafrinna l-għubir, għal-ma naqdu għati għal id-daħħalniex fit-tiġrin. Eħlisna mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tijak il-paċi fi żmienna. Ekk inkunu ħilsa dejjem midnu, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa, glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijak, inħallilkom islim, natikom islim tijaj, tħarix lejn dnubiet, nizda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijak, għatija slim, laqda li jintrit fint li teħx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Tiegħek ukoll. Għatu l-paċi l-xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet ta' dinja, ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet ta' dinja, ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet ta' dinja. Għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla. Danu li neħħi dnubiet ta' dinja. Ħenjien dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Mulejant minimu, klim il-ħajja jien sabfi, inti bis fud l-art jew fiskit ta' smewit mulejti Salvatur. Jien darba falasib teżor li ma jintemx bizmin bil-mewt. Kull ma għandi jimbih u nati kull ma jien biex nikseb sewa dak teżor. Ġesu sit il-ħolqien
ma yonqosni xejn mulej. Ħlif li nara u nemmen li ħajti fidejk u fis-saltna ta' smewit. Jien darba falasib teżor li ma jintemx bizmin bil-mewt. Kull ma għandi jinbih u nagħti kull ma jien biex nikseb sewwa dak teżor. Kull ma għandi jinbih u nagħti kull ma jien biex nikseb sewwa dak teżor. Jew issa fiskiet, jekk nindunaw li t-teżor hija ġewwa fina. Nindunaw li bl-Ewkaristija b'din it-taqarbina irċevejna t-teżor ta' ħajjitna. Fakkarkom li f'dan is-santwarju il-quddies ikompli fl-10, fil-11:15 u fil-5 ta' wara nofsinhar. Inġabru għar-rużarju fis-6:15 quddiem Ġesu Ewkaristija fil-kappella. Wara l-quddiesa ngħidu 3 avemarijiet. Tkunux kuntenti li tgħiduhom hawnhekk biss. Ħuduhom u għallmuhom il-ġenerazzjoni l-ġdida. Wara dil-quddiesa min jixtieq, min għandu xi grazzja partikolari, min jixtieq se nidħlu fil-kappella għal ftit mumenti ta' skiet u tal, propju fejn ġrat il-ġrajja tal-1883 dik il-kappella, dik biss kienet teżisti dakinhar, imbagħad inbniet din il-Knisja. Nfakkarkom li għada jkollna ċenakolo dej biex titolbu għalina, saċerdoti li naqdu hawnhekk, is-sorijiet, kif ukoll lajċi li huma ħbieb tas-santwarju. Qed nitolbu koll għajnuna ta' ħafna nies fil-liturġija, fl-akkumpanjament fil-kant, fil-ħjata, fil-gardening, fil-manutenzjoni ta' das-santwarju kbir. L-ewwel appell li murarna li 3 fis-7 min jista' minkom, anke l-Maltin li joqogħdu għawdex, min jista' minkom se natfu s-santwarju. Isir it-tindif tad-dar ta' Alla. Għatuna sija bejn is-7 u 8 nhar it-3 li ġejja. Mbagħad il-ħamis infakru saċerdot qaddis mitfun hawnhekk. Intom deħlin fuq in-naħa tal-lemin hemm il-fdalijiet ta' saċerdot li jiena nafu sewwa Dum Mikiel Attat. Li miet bifwieħa ta' qdusija u għalhekk illum ngħidulu l-qaddej tal-la Dum Mikiel. 22 sena anniversarju minn mewtu infakruh nhar il-ħamis li ġej fis-6:30
ta' filgħaxja jqaddes l-isqof. L-erba, issa l-erbat, l-aħħar ftejt ejjew nagħmluhom iktar bil-qalb. Il-Knisja tiftaħ fl-4:30 ta' filgħodu tagħlaq fl-10 ta' bil-lejl. Il-mulej magħkom, iberik nitolbu. U Alla, irroddulek ħajra d-doni li tajtna, għatina li fost it-tibdil kollu tal-ħajja, bil-qawwa ta' din l-Ewkaristija nejxu bik sa min naqdu miegħek fil-glorja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Ħanitlob għal kull wieħed u waħda minnkom. Nitolbu għal dawk kollha involuti fl-inċidenti, kollha, residenti u pulizija, min kien fuq il-baħar u min kien fuq l-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, Klopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, Klopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, Klopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt Ejja ngħidu ilha bil-qalb, vuċi waħda. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj Il-ħadd ittajjeb il-kulħadd. lilek ukoll. Ġejt qudiemek nitlob, qalbi kollha tama fik.